Fil-5 ta' wara nofsinhar fetħet il-votazzjoni brabta mal-Kunsill Ġenerali Straordinarju li se jlaqqa l-Partit Nazzjonalista nhar is-Sibt li ġej. Votazzjoni li qed issir kemm fid-Dar Ċentrali f'Talpjeta kif ukoll fil-kwartieri tal-Partit Nazzjonalista f'Tasanna ta' Għawdex. Il-votazzjoni bikrija li qed issir illum se tagħlaq fit-8 ta' filgħaxija fiż-żewġ postijiet. Il-Kunsill Ġenerali Straordinarju sejjaħ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija war li kienu stess li invoka artiklu 30 tal-Istatut. Anki id-domanda maqbula fl-Eżekuttiv hija dik li propona l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-Kunsillieri jridu jivvotaw iva jew le għal mistoqsija trid li jkun Adrian Delija jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni ġenerali li jmiss. Il-votazzjoni tas-Sibt li ġej li se ssir fid-Dar Ċentrali f'Talpjeta waqt is-sessjoni tal-Kunsill Ġenerali Straordinarju se ssir bejn l-10 ta' filgħodu u s-6 ta' filgħaxija. Huwa importanti li sabiex wieħed ikun jista' jivvota kemm jieħu dokument ta' identifikazzjoni, preferibilment il-karta tal-identità, la darba jkollu tessera għall-2019 imħallsa. Il-kunsillieri kellhom ċans sa l-4 f'nofsinhar biex iġeddu it-tessera u jħallsuha. Il-proċess kollu qed isir taħt is-superviżjoni tal-Kummissjoni Elettorali mmexxija minn Francis Zammid Dimek.